F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Infrastrutturi Borġ innota l-progress fix-xogħlijiet li qegħdin isiru f'aġmilu ta' toroq f'San Pawli l-Baħar. Dan wara li l-Kunsill Lokali bit-tmexxija nazzjonalista qatt ma ta' każ il-karba tar-residenti u negozjanti tal-lokalità li jirrappreżentaw. Bħalissa ninsabu fi triq Sant'Antnejn f'San Pawli l-Baħar waħda minn 17-il toroq li qegħdin isiru minn Infrastructure Malta. Dan wara li Kunsill Lokali b'maġġoranza nazzjonalista ħallewhom fi stat ta' abbandun. Il-lokal ta' San Pawli l-Baħar wieħed mill-aktar lokaltajiet infittxija fix-xhur tas-sajf kien ser jerġa' jidħol fl-istaġun tant popolari tas-sajf b'toroq fi stat tal-biki. Da minħabba l-ġlied u d-diskwit kbir bejn il-kunsillieri nazzjonalisti. Il-Ministru Borġ qal li l-Gvern intalab jintervjeni biex isiru it-toroq. Il-Gvern intalab jintervjeni mill-Kunsill Lokali għax il-Kunsill Lokali mhux jiffunzjona hawnhekk. Kunsill Lokali b'maġġoranza nazzjonalista illi tilef l-istess direzzjoni, l-istess tmexxija u tħallna nintervjenu. Il-Ministru Borġ fakkar li l-Gvern huwa kommess li jkompli jinvesti fil-lokalitajiet kollha bil-proġett ta' 700 miljun f'7 snin, proġett li l-Oppożizzjoni kienet ivvutat kontrih. Huwa ħafna iktar faċli tagħmel press conference milli tagħmel ix-xogħlijiet aħna qed nagħmluhom it-tnejn. Dr. Borġ semma r-rapport tal-ekonomista Gordon Cordina li konkluda li għal kull euro li jintefaq fl-infrastruttura il-pajjiż jibbenefika minn 7 euro flimkien ma' bosta benefiċċji oħra fosthom dawk ambjentali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.